Għalkemm bix-xita irxiex u bil-kesħa x-xoq il-għadam, sibt il-karnival jidher li t-temp qed ikompli jippermetti. Wara 40 sena, l-Karnival Malti qed jerġa' jiġi ċċelebrat fi Pjazza San George bis-swit il-Palazz tal-Gran Mastru jew kif inhu magħruf illum il-ġurnata il-Palazz tal-President. L-isfilata bil-karrijiet bħas-soltu kienet immexxija mir-re tal-Karnival li din is-sena kien maħdum minn band Charles Axisa u t-tim tiegħu li ddedikawh għat-tifkira ta' missieru li ħalla din id-dinja ftit ta' żmien ilu u għal snin twal dejjem ħadem fuq il-karru tar-re tal-Karnival. Ma setgħux jonqsu l-kompetizzjonijiet ta' sfin, il-maskri grotteski, tfal libsin kostumi koloriti bil-karattri favoriti tagħhom u banet idoqqu fost oħrajn. Ħaġa li ċertament laqtet lajn minn barra l-kuluri vivaċi kienu iż-żewġ karrijiet li għandhom xi personalitajiet politiċi li jispikkaw fost oħrajn. Il-Karnival 2014 reġara wara tant snin is-satira politika. Ħadna xi kummenti ta' xi nies preżenti li staqsejnihom x'jaħsbu dwar dan. U naħseb is-satira għandha tiżdied, m'għandniex għalfejn inkunu aħna biss fid-dinja li jeżisti l-Karnival u m'għandniex indaħlu l-politika. Naqbel magħha perfettament għax mhux aħna biss naqgħu ċajt. Diment li tkun nadifa iva naqbel magħha li tibqa' ssir. Naqbel magħha ma nara xejn ħażin fiha b'daqshekk. La tal-Parlament u hekk ma jgħidu xejn, nifhimni, mhux ħanajt xi ħaġa jien hux naqbel magħha 100%. Fl-aħħar bdejna nitalmu, bdejna naraw ukoll dak li jsir f'pajjiżi oħra beda jsir f'Malta, il-pass beta żgħir, nittama li kompli jiżviluppa forsi fl-aħħar naraw karnival seħħ kollu satira. Ma fiha xejn ħażin billi għal darba f'sena nagħdu naqabihom. Staqsejna wkoll lin-nies x'jaħsbu dwar il-fatt li din is-sena wara 40 sena il-Karnival qed jerġa' jsir fil-pjazza tal-Main Guard kif kienet magħrufa. Il-Karnival lura fi Pjazza San George, x'inhuma l-kummenti tiegħek dwar da? Naqbel magħha għax il-Karnival kien missilqiegħ. Aħna l-parteċipanti ma kon nismat, issa qed inħossni li qed nerġgħu neħdu ruħu. Jiena għalija qed bħalma kien fi żmien l-antik, Għaldiri, għarħiru l-karret mux jitiduru, għet jiddu dritt. Imma xorta jinsu ġol bilt. Fi Pjazza San George jgħet tajjeb, imma li ma nistawx induru għalina ħabba pompi u għek hija xi ħaġa għax inti sabiħa li l-karru kieku jdur, fimtu għetturi iktar ix-xogħol li tagħmel. U kienet ideja tajba li reġa' sabruħu fil-qalba tal-Belt Valletta. Però aktar minn hekk jiena bħala parteċipant u sħabi l-oħra nħossuna sodisfatti illi għall-inqas fl-aħħar qed nibdew insibu min jifhimna u jtina l-kooperazzjoni kollha tiegħu. Kostumi li konna mdorrijin narawhom dari bħal ta' Superman, Spider-Man u ta' xi reġina għadna narawhom sallum il-ġurnata, imma ma' dawn żdiedu oħrajn ġodda bħal ta' Ben 10, Dora, One Direction u oħrajn li ftit li xejn aħna l-kbar nafu isimhom. Min-naħa tagħna ma jistax jonqos li nagħtu proset lil ħafna volontiera li jaħdmu qatih biex il-Karnival Malti jkun suċċess u jalla it-temp ma jkunx daqshekk kiefer ħalli l-Karnival ta' din is-sena 2014 ikompli l-ewwen il-Gżejjer Maltin.